Gwen il-miliet żgur ma jkunx komplut mingħajr l-ikla tradizzjonali propju fjum il-miliet, kif ninsabu ftit jimbot mill-miliet diversi familji diġà jkunu bdew bil-preparamenti għall-ikla li jagħmlu fi djarhom. Gwen Gravina li għandha biss 11-il sena għandha passjoni għat-tisjir u b'mod speċjali f'dan iż-żmien ta' festi flimkien ma' omma tħobb tħejji menu mill-aktar kreattiv u varjat għal dawk li jkunu mistiedna għall-ikla tal-miliet. F'intervista ma' Net News Gwen spjegatilna l-proċess tagħha sabiex ħejji ikla tal-miliet fejn dawk li jkunu mistiedna żguru mhux forsi se joħorġu b'żaqhom mimlija. Gwen qaltilna li tibda taħseb fil-menù tal-miliet minn Ottubru kif ukoll li dawn l-ikliet jirrikjedu ħidma kbira. Dan il-proċess jibda minn Ottubru li nibdew billi naraw il-min ħanistiednu. Ngħidulhom, nafżawhom u mbagħad naraw ovvjament li min jista' u nagħmlu d-data. Naraw li xejn ma jaħbat mal-impenji tagħna, u mbagħad nibdew naħsbu fuq il-menù. Naraw pereżempju li m'hemm ħadd li huwa allerġiku, pereżempju llum għandna mistiedna partikolari li hija allerġika għat-tewm, ġifieri kellna bżonn inkunu ċerti li kull item joħroġ mingħajr tewm. Barra minn hekk Gwen qaltilna li riċetti tagħha tieħu ispirazzjoni mill-kodba kif ukoll mill-midja soċjali, iżda f'kull riċetta li tagħmel titfa' wkoll l-idejat tagħha. Għaldaqstant Gwen esprimiet li hija lena tagħha li torganizza dawn l-ikliet għaliex dak kollu li tagħmlu minn qalba. Nieħdu minn kodba, social media, u mbagħad naqdu pereżempju ngħidu wara għandna dik nistgħu naqduhom ngħidu naraw xi ħaġa fuq il-medja u naqduhom xi ħaġa minn ktieb pereżempju. Jiġifieri jieħu ħafna ħin imma huwa xi ħaġa li aħna nħobbu nagħmlu. Gwen qaltilna wkoll li t-tisjir jibda minn 3 ijiem qabel dan hekk kif kollox ikun ippreparat bl-akbar reqqa. Dan ikun mifrux fuq 3 ijiem, se tgħidli inti ħadd affarijiet minn 3 ijiem qabel. Aħna nibdew jekk pereżempju għandna egg and crispy bacon crustads, nistgħu nilħqu nagħmlu l-crustads, nistgħu nilħqu naqlu l-bacon, nistgħu nilħqu nagħmlu l-bajt, jiġifieri mbagħad on the day jifda l-assembling. Hija spjegat li kull ikla ikollha menù bikel differenti dan sabiex ikun hemm l-elementi ta' varjetà, iżda apparti l-ikel Gwen tħejji wkoll menù bażla ta' deżerti u ma jonqos iċ-ċikkulatini ma' bela tè jew kafè. Għad-deżerta għandna llum ħanamlu 5 tipi ta' deżerta. ħanamlu chocolate truffles, ħanamlu bounty balls, nut feast balls, white chocolate snowballs u fl-aħħar mhux l-inqas għandna ukoll għandna Rocky Road Squares. Imma dawk id-deżerta mbagħad ikollna xi ħaġa għal mal-kafè u għat-tè għamilna bażikament ċikkulata fil-forom tal-affarijiet tal-miliet. Gwen esprimit magħna li minn età żgħira kienet ħobbtejn lill-omma fil-kċina, iżda l-passjoni tagħha kibret wara l-feedback tajjeb li kellha wara li tellet filmat ta' riċetta fuq il-midja soċjali. Bil-filmat tant kiseb popolarità li Gwen fetħet paġna fuq il-midja soċjali fejn qed tkompli xxerret l-idejat tagħha. Jiena minn dejjem kont inħobb is-tisjir, dejjem rid ngħin il-mami fil-kċina u hekk, imma mbagħad qisu meta kienet faqat il-Covid, il-ġurnata ta' qabel li telajna l-ewwel video kont għamilt chicken dippers u kienu ġew vera tajbin. U l-għada irġejt għamilt ir-riċetta. U kien hemm page tal-lockdown fejn it-tfal jagħmlu t-talenti tagħhom biex jgħaddu l-ħin. U l-mami qalet trid intellaw video inti qed tagħmilhom minflok ġis nagħmluhom u nikluhom aħna. Għattil okej, u meta tellajnija kien hemm ħafna feedback tajjeb u kien hemm ħafna nies qed jgħidu inti għandek page. Intan din is-sena Gwen tat ukoll donazzjoni ta' 1800 lil Puttinukers wara li għamlet xejn anqas minn 65 kejk bil-flus kollha marru għal din id-donazzjoni. Hija ringrazzjat lil daw kollha li xtraw kejk għaliex bil-ġenerożità tagħhom inġabret din is-somma sabiħa.